Il-Ministru Chris Fearn jinsab lest biex malli jieħu tmexxija tal-Partit Laburista u jieħu post Joseph Muscat jagħmel bidla fil-kabinett. Dan kien żvelat mill-Gazzetta illum li ddikjarat li Fearn irid jagħmel bidla sħiħa fil-kabinett b'deputati żgħażagħ jingħataw promozzjoni u mistenni wkoll ċaqliq ta' xi ministri. L-istess gazzetta ħarġet l-aħbar li Anton Refalo jista' jerġa' jiddaħħal fil-kabinett għalkemm mhux bil-fors li jerġa' jservi bħala Ministru għal Għawdex. Refalo ma kienx ġifdat minn Joseph Muscat minkejja li ġab numru kbir ta' voti biex postu ħaditulu Justin Caruana. Bħala segretarju parlamentari għall-isport li bħalissa jokkupa din il-kariga Clifton Grima qed jissemmew ismijiet bħal Chris Saġus li kien diġà jokkupa din il-kariga u wkoll Jean-Claude Mikallef. Aron Farrugia bniedem li kien qed jagħti appoġġ kbir lil Miriam Dalli u li bħalissa huwa segretarju parlamentari għall fondi Ewropej qed jimbotta lilu nnifsu sabiex jingħata kariga f'każ li Fearn jirbaħ it-tellieqa. Qed jingħad ukoll li ser tingħata promozzjoni lil Byron Camilleri, Silvio Schembri, Alex Muscat, Giulia Farrugia Portelli u Glenn Bedingfield biex bekk jieħdu post deputati veterani tal-Partit Laburista. Apparti minn promozzjonijiet jista' jkun il-każ li jitneħħew xi ministri, fosthom Evarist Bartolo li mhux se jerġa' jikkontesta għal elezzjoni oħra, kif ukoll ministri oħra li mhux meqjusin effiċjenti f'dak li jagħmlu. Ian Borg, il-Ministru attwali ta' Trasport, qed jissemma li jista' jkun id-deputat Prim Ministru maħtur minn Fearn dan wara li Borg qed jagħti l-appoġġ tiegħu kollu lil Fearn. Persuna oħra li qed tappoġġja lil Fearn huwa Konrad Mizzi, iżda hemm dubju dwar kemm se jkollu post fil-kabinett ta' Fearn. Fid-dawl ta' dan ir-rapport qed tidher dejjem aktar bħala botta id-dikjarazzjoni li għamel l-avversarju tiegħu Roberta Bela li lejliet għalli hu mhux se jwettaq l-ebda bidla immedjata lanqas fil-kabinett.